Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor fejn tagħmel mallem il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-lezzjo divina tagħna llum eżis semmija se tipprova iddaħħalna f'realtà profonda. Se turina il-qawwa li għandu dan il-mulej tagħna u t-talim li jrid jagħtina biex narfu nikkumbattu bil-persważjoni fina b'fidi qawwija li għalkemm dan li mallem ma jidirx imma jeżisti verament u jinħass ħafna wkoll. Se nirriflettu din is-silta sabiħa ferm minn San Mark kapitlu 4 versi 35 sa 41. Se nisimgħu bistaġib kbir dan minnu biex saħansitra rrieħu l-baħar jisimgħu minnu. Eżis semmija f'din is-silta għandna ġrajja drammatika oħra li biha San Mark irid jurina minnu dan il-qaddisana iva dan Ġesu f'din is-silta jidher ċar li huwa sit anki tar-rieħu tal-baħar. Il-ħolqien marel joqgħod għall-kelma tiegħu. Din is-seta ta' Kristu għandha tqanqal u ssaħħaħ il-fidi fija u fik illum. Naqraw din is-silta sabiħa. Darba fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra u qam riefnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġoddajsa hekk li kienet ġabdiet tintela bl-ilma u kien fil-poppa rieqed fuq imħadda. Għajmuhu qalulu, Mallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom dan il-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan minnu mela biex saħansitra ir-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. L-istorja tiegħi u tiegħek hux veru. Xi drabi tant jiġru disgrazzji u tant naraw ħażen u nkwiet li jagħtina li naħsbu li Kristu raqad. Imma ejjew naraw x'għandha tkun l-imġiba tagħna f'ċirkostanzi bħal dawn. Ekku, baħar qawwi, iva bħall-apostli jienu int ninsabu fuq xatt, id-dinja ta' hawnhekk u bħalhom irridu mmorru lejn xatt ieħor, id-dinja l-oħra. U bejn xatt u ieħor hemm baħar, il-baħar tal-mewt. U biex naqsmu għandna dgħajjes ċkejknejn li huma l-għodda tal-intelliġenza f'qajra tagħna, tal-virtuwijiet dgħajfa tagħna. Għalhekk faċli għalina li nistħajlu li ġara lilna dak li ġara lill-apostli fuq il-baħar. Għalina fil-ħajja qatt ma tonqos li tqum xi tempesta hux veru. Anzi dejjem jum wara l-ieħor naqtfu qalb id-diffikultajiet. U Ġesu li nemmnu li jinsab fostna donnu ma jagħtix każ, donnu jibqa' rieqed waqt li l-mewġ dieħel fid-dgħajsa, donnu lilu wkoll qabditu lejja li hu wkoll għandu bżonn il-mistrieħ u li d-diffikultajiet flok jissielet magħhom, donnu qed jaħrabhom, jinsa r-realtà li jinsab fiha u jistken fil-ħolm. Għall-ewwel, għal ftit żmien ma jimpurtax. Iżda meta t-tempesta tiqliel imqar is-sajjieda imdorrija bil-temp jibdew jibżaw, jibdew jistaqsu, ma jidhirlekx mulej li wasal il-waqt li tistembaħ ftit li ma tħallinix nitħabtu weħedna mal-mewġ b'dal biża' joktor fina, b'dan id-deni dejjem tiela. Issa mulej l-apostli kienu qed jarawk fosthom. Aħna ma narawkx, iżda dawn kienu qed jarawk tad-demm u l-laħam bniedem bħalhom. Setetek kienet moħbija minn għajnejhom xejn inqas is-semmija milli ħafna drabi hija moħbija minn tagħna. Il-fidi fih kultant kemm tonqos fina. Il-biża' daw l-apostli
setaw jelbuh mingħajr ma jarawh imlibbes bis-seta. Kienu mdorrijin miegħu. Iżda tfixklu. Meta qajmuh jidher li Ġesu jagħmel ħaġa stramba. Huwa jkellem lill-baħar u jgħidlu iskot, biżżejjed. Isu l-baħar kien xi bniedem, xi ħadd li jagħmel sens titkellem miegħu. Għaliex Ġesu jagħmel din il-ħaġa li soltu min jagħmelha nodduħ ta' persuna maħniex li titkellem ma' minnu nieqes mill-ħila? Li jitkellem u jwieġeb? Ġesu jkellem il-baħar, mhux għax il-baħar huwa ħlejqa intelligenti, imma sewwa sew biex juri lili u lilek illum li l-kelma hija aqwa mis-setat tan-natura li m'għandhomx id-don tal-kelma. San Ġwan, tiftakru, jiddeskrivi d-dera ta' Ġesu fid-dinja billi jgħid il-kelma saret bniedem u Alla sieħeb lill-bniedem fid-diskors tiegħu. Mill-bidu Alla sejjaħ lill-bniedem, lill-Adam biex jaħkem fuq il-ħolqien, inkluż il-baħar. Ġesu jurina li min għandu l-kelma jista' joħloq ordini ġdida saħansitra fil-baħar. F'din ix-xena naraw fatt ieħor stramb. Meta r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira fuq il-baħar, ir-rakkont jgħidilna mhux li l-biża' tal-Apostli waqaf ukoll, iżda l-inbidel. Hekk jiġri lili u lilek ukoll. Nafuh aħna wkoll dan il-biża' ieħor. Aħna rridu nersqu lejn dan Alla biex nitolbuh jenna, iżda mqar dan jitlob il-kuraġġ. Barra mill-biża' tax-xita, tat-tempesti, hemm xerta oħra ta' biża'. Sewwa sew, il-biża' ta' Alla. Blima wiċċ, aħna li nafu in-nuqqasijiet tagħna sejrin nersqu lejn dan Alla, nitolbuh lajnuna meta aħna m'għandniex lil nfusna biex nelbu dan il-biża'. Jeħtieġ nitolbuh bil-qalb biex iwettaq fina bidla oħra, jagħtina l-għajnejn biex naraw l-affarijiet kif tassew huma, li jneħħilna l-preġudizzi biex naraw lilna u naraw lilu fil-veru relazzjoni ta' bejnietna. Iva, jien u int eżis semmija jeħtieġ insibu fina xi ħaġa tas-sew safja li tkellimna fuq il-qawwa ta' dan Alla. Xi ħaġa mhix minsusa bis-supervja u l-elt tal-apparenzi, xi ħaġa mill-innoċenza li tafda fit-tjubija ta' Alla. Ekku, dan il-mulej li ju biss jaf jagħti l-paċi, dik il-paċi li mhix irqat, li mhix komfort, li mhix nuqqas tankwiet, il-paċi li tinsab fl-emil u r-rieda tiegħu, fl-imħabba ta' dak li jħobbu, fit-twettiq ta' dak li ju sejħilna għalih fil-li nsiru dejjem aktar nixbħu lil dan il-mulej. Barra mill-lotta kontra l-forzi barranin u kontra l-qawwiet tal-ħażen li jqumu kontrina minn barra, hemm il-forza ġewwinija li wkoll teħodha kontrina. Mhuwiex biss il-baħar ta' meta nkunu f'dajsa fuqu inħossu n-naqqas tal-art soda li fuqha nistgħu inserħu saqajna, imma l-pwieni kultant tal-inċertezza li jiġu fuqna mill-qijan jilwu ġofina mill-baħar intern tal-passjonijiet tagħna. Ngħidulu, mulej, inti l-qawwa r-rieda tal-mewġ, il-forza qattila li ntiżżu f'ġisimna u aħna mulej norqdu mhux bħalek bil-paċi fil-qalb, bil-ħemda fir-ruħ, iżda norqdu blejja li l-għadu ikun daħħal fina. Nitolbu lil-mulej jeħlisna mill-biża' u mitwerwir li jnislu fina il-baħar u lejja tal-edewwa. Tina mulej ftit mill-kalma u l-fiduċja tiegħek. Enna biex ngħidu lill-egoiżmu u s-supervja tagħna isktu biżżejjed. Kemmu tajjeb li jkollna l-kapaċità li ngħidu le għal dak kollu li ma joġobx lilek. Tina wkoll
iċ-ċertezza li inti tinsab imqajjem ma' ġembna u bil-qawwa tal-Ispirtu infasslu ordni ġdid f'ħajjitna u fid-dinja ta' madwarna. Ejjew narfu s-seta ta' Alla li salvana, nirrikorru lejn Kristu iva fit-tempesti li jinqalgħu fil-ħajja. Iżda nistaqsu lilna nfusna, nemnu tassew. Tolqotni ħafna l-mistoqsija fit-tmiem is-silta tal-Evanġelu li qed nirriflettu fuq allum meta qalu dan minnu. Mela biex saħansitra rrieħu l-baħar jisimgħu minnu. U hawnhekk intweriet is-seta ta' Alla. Hija ħasra kbira għalija u għalik li ma narfux is-seta ta' Alla u nonqsu mill-fidi. Din hija esperjenza li għaddew minna saħansitra l-Apostli. Dan Kristu inħarsu lejh u narawh jikkalma t-tempesti. Iva, dan il-miraklu trement wettaq Kristu meta kkalma t-tempesta. Din mhijiex biss ġrajja li taġġibna, iżda hi misteru, hi talima li tot tal-kull qagħda tal-ħajja tagħna nisranija. Id-dgħajsa nistgħu nxebbħuha wkoll mal-Knisja li tissielet kontra l-mewġ tal-ħajja, mhux biss fil-Knisja, iżda anki fil-ħajja personali ta' kull wieħed u waħda minna, fil-familji u fis-soċjetà, illum u dejjem iqumu tempesti qawwija. Uħud minn dawn it-tempesti ġejjin mill-ħajja interna tagħna, tentazzjonijiet, ġibdiet ħżiena, egoiżmu li ġeluh jażel ħajja aktar faċli flok il-liġi ta' Alla. Oħrajn ġejjin minn barra. X'inhuma dawn? Id-distrazzjonijiet, il-ħajja pagana u bla fidi ta' madwarna, l-ateizmu. Leżi semmija, Kristu mhuwiex rieqed, l-Evanġelju jgħidilna li Ġesu kien rieqed fid-dgħajsa veru. Hekk ukoll fil-ħajja tagħna, fil-mumenti diffiċli meta rridu nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin, meta nkunu mħabbtin mill-mewġ tal-ħajja aħna nħossuna weħedna. Ġesu jkun qisu rieqed u aħna ngħidu, Ġesu għaliex jorqod, għaliex jaħalli l-inġustizzji u l-ħażen. L-innoċenti maħqurin, il-bnedmin jitqabdu. Il-bnedmin jitqabdu bejnietom, it-tajbin fil-mart u fid-batija, it-tempesti u it-terremoti jirdu l-bnedmin u x-xogħol tal-bniedem. Wieħed jaħseb li Alla ħalla l-univers li huwa stess ħalaq, jaħseb li Alla ma jinteressax ruħu mid-dinja. U l-Knisja li lilha Ġesu jgħid li jibqa' magħha għal dejjem hi wkoll imħabbta ħafna drabi mit-tempesti, taħsir, femmijiet differenti, firdiet. Nistaqsi, kif inhi l-imġiba tiegħi u tiegħek fit-tempesti kif? X'nagħmlu quddiem dawn it-tempesti tal-ħajja u r-raqda ta' parsi ta' Ġesu? Ġesu eżis semmija ma kienx rieqetta u kien qed isegwi kollox. Hawn il-bniedem jista' jġib ruħu bi 3 modi differenti. L-ewwel mod, bħala wieħed bla twemmin, dan jgħid li l-ħażen u l-inġustizzi fid-dinja huma prova li Alla ma jeżistix jew li m'għandu l-ebda relazzjoni mad-dinja. Iskitta Alla għal dan ifisser li m'hemmx Alla. It-tieni mod, il-bniedem jista' jġib ruħu bħala wieħed ta' vidi żgħira. Dan ma jiġħadx all-right l-eżistenza ta' Alla u l-preżenza ta' Kristu fil-ħajja tiegħu. Iżda jgħid, Ġesu rieqed hemm. Qiegħed hemm veru, imma rieqed. It-tielet mod. Huwa dak li l-bnedmin li jemmnu tassew dawn jilqgħu bil-qawwi it-taqbit u t-tempesti tal-ħajja. Dawn jafu jibatu u jitħabtu. Imma għandhom tama sħiħa f'Alla u ma jafu li Alla jaf li lilhom iħobbhom u li f'kollox jaħdem
id fid għal-ġid tagħhom. Jaf li l-prova hi wkoll sinjal tal-imħabba ta' Alla. Konvinti li Ġesu siket iżda qiegħed hemm u din il-fidi ġiel u żomm il-kalma fit-tempesti. Din il-fidi u t-tama li San Pawl rid inissel fija u fik meta kiteb tħabtu raskom b'xejn għalilna. U s-slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu. Ejjew nifqu għal-pawsa mużikali eżis semmija li settina ħafna kuraġġ. Nisimgħu lil dawn iċkejknin jgħidulna li b'Ġesu magħna fid-dajsa tal-ħajja tagħna nistgħu nitbissmu iva anki it-tempesti li jiġuna. Nisimgħuha. Attenzjoni għal kliem li fiha. With Jesus in the boat, we can smile through the storm. Ejjew eżis semmija nkomplu nirriflettu ftit fuq dan Ġesu li Alla missieru ekku batu fostna biex propju ikun is-sosten tiegħi u tiegħek. 30 sena sħaħ kien ilu jgħix fid-dinja tagħna u ħadd minnu mal-bidu ma kien ra fih wejje speċjali għax ħajja għal kollox normali, ħajja ta' mastru daxxa f'daqxej ta' raħal fil-Galilea. Ħadd qatt ma pasax kien jew x'kellu jkun dak il-ħaddiem hekk komuni. Qatt ma mar fi skejjel għolja Ġesu, ma kienx mitħla tal-orrif u tal-gbarat ta' żmienu. Kbira lek il-qudiem kien l-istaġib tan-nies meta f'daqqa waħda bdew jaraw il-erfu is-seta tiegħu. Tiftekru wara l-ewwel sibt li mar fis-sinagoga ta' Kafarnawm u qatt jgħallem in-nies bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu dan x'inhu? X'talim ġdid moti bis-seta? L-istess bdew jgħidu n-nies ta' pajjiżu meta semgħu bil-mirakli li kien għamel f'dawk l-inħawi. X'inhu dan il-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn leġubijiet kbar bidejh. Ta' bilħaq leġubijiet kienu tal-għaġeb għax il-ommija bdew jaraw t-sopop jimxu l-imġidmin ifiqu, it-torux jisimgħu l-imxajtnija jinħelsu, il-mejtin iqumu u l-bxara tajba tixxandar l-fqar. Il-qawwa ta' dan Kristu tagħna hi fuq id-dnub u l-qawwiet tal-ħażen kienet tidher ċara. Darba minnhom iżda Ġesu għamel miraklu mhux tas-soltu kif rajna fis-silta tal-lum. Wieqaf fuq il-poppa ta' dajsa titbanda l-lawnu lien mal-ħalel olien, b'seta kbira sikket u waqqaf il-qawwa tar-riħ u l-qilla tal-baħar. L-istaġib ta' dixxibli smajnieh kien kbir tas-sew. Waħeda ħarġet fuq fommhom il-mistoqsija. Dan minnu mela biex saħansitra ir-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Min kien tas-sew Kristu eżis semmija
Id-disċipli ma femuħx dakinhar. Id-disċipli bdew jifmu kemm Kristu kien tassew is-sit tar-riħ u l-baħar tas-sema u l-art tal-ħlejja kollha li jidhru u ta' dawk li ma jidhrux tafu meta. Wara li rawh rebbieħ fuq il-mewt u dieħel fil-glorja tal-missier. Bid-dawl tal-Ispirtu Santu li hu bat fuqhom iva mbagħad huma bdew jaraw aktar biċ-ċar kif hu kien il-qofol tal-pjan ta' Alla għas-salvazzjoni tad-dinja. Huma għarfu l-pjan li Alla oġbu jfassal minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fl-art u kull ma hu fis-sema. Kristu eżis semmija u bniedem tassew u bħalna f'kollox barra dnub. Iżda mhux biss bniedem. Id-disċipli għarfu li hu wkoll il-kelma li kienet ma' Alla u li kien Alla. Fih hemm tammar il-milja tad-divinità fil-ġisem u għaddija tal-glorja ta' Alla u ġbija tal-essenza tiegħu. Bħala l-kelma li sa minn dejjem kienet ma' Alla huwa mhux biss għala il-baħar bħal f'bibien, iżda bieħu fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art u mingħajru ma sar xejn. Fih kollox qiegħed iżomm u miexi lejn l-iżvilupp tiegħu mingħajru kollox jerġa' jmur fix-xejn. Bih b'dan Ġesu mhux biss kien maħluq u baqa' jżomm kollox, iżda bih kien ukoll imġedded kollox. Bih b'Ġesu Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu bid-demm tiegħu imxerret fuq is-salib. Dan Ġesu ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Huwa permezz ta' Kristu li l-ħolqien kiseb il-ħelsin tiegħu mill-jasar li fih waqqgħu il-bniedem bid-dnub tiegħu. Fi Kristu il-ħolqien kollu isib il-milja tiegħu. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smewwiet biex jimla kollox. Fih il-ħajja, ix-xogħol, l-istorja u ċ-ċiviltà tagħna l-bnedmin isibu l-iskop aħħari tagħhom. Iva, huwa l-bidu u t-tmiem, l-ewwel u l-aħħar. Kollox eżis semmija ġej minnu, kollox fih qiegħed iżomm u kollox lejh miexi. Moħħna jintilef l-ispazju bla tmiem bil-kobor ta' dan Kristu tagħna. Qudiemu jien u int imbaxxu rasna bil-qima issa stess u nadurawh. Ejjew b'tama sħiħa, inqedu t-tama u fih nafdaw il-futur kollu tagħna. Kemm għandna bżonna din eżis semmija tama sħiħa fi Kristu, islim tagħna. Veru, hemm bosta drabi fejn Ġesu ma jikkalmax u ma jneħħix it-tempesti ta' ħajjitna. Iżda lil dawk li jemnu fih jagħtihom is-slim tiegħu. Għalhekk qalb it-tempesti tal-ħajja jien u int bħala nsara għandu ikonna fidi sħiħa imsaħħa bit-tama. Jien u int ngħaddu minn dan il-witta dmuħ lejn is-saltna ta' Alla, konvinti li Alla u missierna u mħabtu tmexxina lejh. Kienet din l-imħabba ta' Kristu li waslitu biex imut għalik u għalija. Bek jien u int issa sirna ħolqien ġdid. Ukoll jekk fil-ħajja inbatu ħafna u nitniktu, għandna qalbna qawwija però li wara t-tempesti f'dan il-baħar imqalleb tal-wiet ta' dmuħ, iva fl-aħħar naslu fil-port tas-salvazzjoni. Kemm nixtieq eżis semmija li minn din is-silta tal-lum tinduna lilek personali x'qed tgħidlek. Din il-kelma hija indirizzata għalik personali, lilek qed jgħidha. Għax forsi jien u int dejjem nisimgħu il-kelma tiegħu imma qatt ma nagħmlu pass il quddiem fil-ħajja tagħna. Ġesu jrid jallimna kif qed jagħmel illum li kull kelma li hemm fil-Vanġelu hija hemm propju għalik. Ġesu illum anki jixtieq jimbuttana wkoll biex aħna nagħmlu pass il quddiem. U din il-lezzju divina li qed nagħmlu flimkien dwar din is-silta forsi llum
trid tiltaqa' miegħek f'dik iċ-ċirkostanza preżenti ta' ħajtek ix'inhi. Int forsi persuna li tħobb tisma' l-kelma tal-Alla, tattendi xi katekeżijiet, issegwi programmi fuq ir-radio kif qed tagħmel issa, taqra kotba tajba, tipprova titgħallem dwar Ġesu, imma wara li smajt il-kelma, dan Ġesu, fiex qed jgħidlek biex tagħmel pass il quddiem illum. Jekk tiftakru, bdejna s-silta llum b'vers 35 fejn qalilna dakinhar xinsar fil-għaxija Ġesu qallhom ngħaddu għan-naħa l-oħra. U jien nistaqsik, int għandek għalfejn taqsam min-naħa l-oħra fil-ħajja tiegħek, Li taqsam min-naħa l-oħra semmija mhux dejjem ikun faċli għax forsi aħna komdi fejn aħna u nibżgħu nagħmlu dak il-pass il quddiem. Faċli toqgħod tisma' imma biex tagħmel dak li tisma' li jgħidilna Ġesu mhux faċli. Illum trid ixxammar il-kmiem qed jgħidlek Ġesu u mhux toqgħod tgħid kemm hi sabiħa, kemm laqtitni din il-kelma, din vera tottalija. Dak li smajt illum veru li kelli bżonn u nifqgħu hemmhekk. Imma Ġesu qed jgħidlek isma' issa trid taqsam għan-naħa l-oħra. Ma tistax inti tibqa' hemmhekk fejn int. Ġesu aħna il-kol kemm aħna se jitlobna nagħmlu passaġġ fil-ħajja tagħna, irridu mmorru x'imkien ieħor. Aħna fejn aħna irridu nagħmlu pass il quddiem. U din nixtieq inħeġġiġkom ħafna liha. Ara fiex Ġesu bħalissa qed jitolbok tagħmel dak il-pass il quddiem u għamlu u x'inhu tibżax. Għamlu. Jista' jkun li qed jitolbok taqsam in-naħa l-oħra mhux biss biex ngħidlek f'affarijiet mit-tajbin għall-affarijiet aħjar, imma n-naħa l-oħra jista' jkun mir-realtà ta' dnub, semmija li l-mulej jridek tinqala minn dik ir-realtà ta' dnub fil-ħajja tiegħek u f'qalbek żgur il-kuxjenza tħossha timbuttak. L-Ispirtu Santu jtektek minn ġewwa fik, jikkonvinċik fir-ruħ tiegħek li dak li qed tagħmel mhuwiex sewwa u x'inhu fil-mixja tiegħek. Tibżax tagħmel dak il-pass, il-mulej se jkun miegħek. Dettal ieħor li laqatni din is-silta hi li ħadu lil Ġesu magħhom. X'tifsira għandu llum dan il-kliem ħadu lil Ġesu magħhom? Dawn qegħdin huma li qed immexxu l-vjaġġ min-naħa l-oħra. Huma li huma sajjieda esperti tal-baħar u dawn l-esperti se jeħdu lil Ġesu magħhom li mhux sajjied bħalhom imma mastru daxxa. U tinqala din l-imbirka mal-tempata. Fil-waqt li għalissa jidhru li huma qegħdin imexxu lil Ġesu min-naħa l-oħra fil-fatt u din interessanti. Ħajkollhom jiskopru bil-mod il-mod li Ġesu qed imexxihom sabiex jaslu fejn għandhom jaslu. U jien u xi drabi nistgħu nħossuna bħall-apostli illi aħna neħdu lil Ġesu magħna fuq il-post tax-xogħol, fil-familja, fil-ħajja ta' żwieġ, fil-komunitajiet tagħna, però l-verità turina illi meta jiġrilna xi ħaġa kif ġara f'dan ir-rakkont għandna bżonn lil Ġesu jaħodna u mhux aħna dak li nieħdu lilu. U allura hawnhekk din ir-realtà semmija il-kol kemm aħna trid taħodna daqsxejn fil-bidla ta' mentalità. Għax forsi xi drabi fl-entużjażmu tagħna, anke fil-mixja tagħna wara l-mulej, naħsbu li aħna qegħdin nieħdu lil Ġesu kullumkien, imma mbagħad nibdew nirrealizzaw li hu Ġesu li qed iġorna u mhux aħna li qegħdin inġorru lilu fil-mixja tal-ħajja tagħna. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.